Żagħżugħ ta' 16-il sena ġie arrestat mill-pulizija wara car chase li seħħet f'nofs ta' lejl fl-inħawi ta' Birkirkara u li spiċċat bil-ġuvni jaħbad head-on ma' karozza oħra. Kollox beda ftit wara nofs il-lejl meta l-pulizija mill-iskwadra ta' Rapid Intervention Unit kienu f'ronda ġewwa triq Fleur-de-Lis f'Birkirkara fejn innutaw karozza tat-tip Peugeot 106 għaddejja b'veloċità eċċessiva fid-direzzjoni lejn il-wied ta' Birkirkara. Il-pulizija saqgħu għal wara din il-vettura u għalkemm ippruvaw jagħmlu sinjal li x-xufier biex jieqaf dan kompla isuq veloċità eċċessiva. Meta wasal fi triq Giovanni Papafaj, ix-xufier telef il-kontroll tal-vettura bil-konsegwenza li din baqgħet sejra fin-naħa l-oħra ta' triq, ħabtet vettura tal-għamla Vauxhall Astra li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta u baqgħet dieħla far blu. Mal-impatt ix-xufier ħareġ mill-vettura u ħarab jiġri, iżda ġie arrestat ftit wara. Fuq instabu żewġ biċċiet ta' borża tal-plastik li ġo fihom kien hemm sustanza suspettata li hija droga. Fil-post issejħu wkoll il-pulizija mill-assa ta' Birkirkara fejn ġie konfermat li x-xufier tal-Peugeot għandu 16-il sena u huwa residenti Birkirkara stess. Ix-xufier u l-passiġġiera tal-karozza l-oħra tat-tip Vauxhall fortunatament ma sofrew l-ebda ġrieħi filwaqt li l-ġuvni ta' 16-il sena ittieħed iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta peress li kien ħass xi uġigħ kawża tal-ħabta u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura ħafifa. L-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.